Flukanda ewlenija fil-Furjana saret il-laqgħa ġenerali annwali tal-Malta Football Association. F'din il-laqgħa saret l-elezzjoni għal president il-ġdid tal-MFA li minna kien elett Bjorn Vassal b'83 vot kontra l-54 li ġab Chris Bonnet. Jien għandi ħafna esperjenza fil-futbol lokali diġà, għandi esperjenza fil-futbol internazzjonali, irrid nuża dak li tallimt biex nġib il-kulħadd flimkien. Nemmen nerġa' ngħid fil-prodott futbol Malti u jalla koll in-nies miegħi flimkien biex ikunu nistgħu naslu biex nirnexxu. Norman Darmanin de Majo fetaħ din il-laqgħa u faħħar lit-timijiet Maltin li għadhom kemm ħadu sehem fil-kompetizzjonijiet tal-Ewropa baċċena suċċess ta' Valletta u Gżira United. Darmanin de Majo faħħar lit-tim kollu tal-MFA li tiegħu u kien fit-tmexxija għal dawn l-aħħar 9 snin. Darmanin de Majo tkellem fil-mikrofonu ta' Net Television. F'demmi għandi l-futbol, mhux kwestjoni li ngħinu jiena Bjorn u jiena mxejna triq twila flimkien, naħseb ħafna affarijiet naħsbuha flimkien u ħadd pjaċir bir-riżultat għax serraħt rasi li perswas li l-istabilità li nexxina noħolqu fl-MFA inħoss illi ħadd kompli u naħseb illi l-laqgħa ġenerali llum għamlet għażla xierqa u tajba. Ġew eletti 3 viċi presidenti. Matthew Paris kiseb l-akbar ammont ta' voti b'103. Mill-aspett personali kuntent għaliex hawnhekk biss ma kunux biss qegħdin nivvotaw għal 3 snin, 4 snin li ġejjin, però żoq ukoll kien vot ta' fiduċja fix-xogħol li twetta u li sar tul dawn is-snin. L-emozzjonijiet huma li huma attwalment. L-iktar ħaġa kruċjali hija l-unità issa. Issa ddiet l-elezzjoni, kull elezzjoni m'hemmx dubju li ġib xi naqra ta' firda sa żmien u hemm bżonn li jsir proċess ta' rikonċiljazzjoni, hemm bżonn li jsir proċess ta' unità. Nibdew immedjatament minn nhar it-tnejn, inxammru l-kimiem biex nieħdu l-futbol fejn verament jixtaqlu. Forward together, dak li hemm minna u dak li se nkunu qegħdin wettqu. Ludovico Mikallef kiseb 67 vot. Il-delegati u l-konsel japprezzaw dak li tkun għamilt tul is-snin, ħanejtek, mhux sempliċement fl-aħħar snin. Jafu li kif se jfittxuni jsibuni. Adrian Asa kiseb 60 vot f'dik li l-ewwel darba li ġie elett. Huwa sodisfazzjon kbira għalija għall-familjari tiegħi u anki għal dawk kollha li jemmnu fija. Kienet kampanja interessanti fejn kelli l-opportunità li tagħmel clubs u member associations u apprezzajt ix-xogħol kbir qed isir fil-futbol Malti. Ninsab determinat kif dejjem għamilt li naqdi dmiri b'integrità u professjonalità għal ġid ta' futbol Malti hija li nibdew era ġdida u l-futbol Malti jieħu dak li jistħollu fis-sens li jagħmel qabża fil-kwalità. Peter Fenech kiseb 59 vot, Corey Greenland kiseb 58 vot u Alex Manfred ġab 23 vot biex bekk u l-uniku viċi president mit-tlieta li kien hemm li mhux se jżomm postu wara numru ta' snin f'din il-kariga. Ġew eletti żewġ rappreżentanti Joe Sammut u Lawrence Sejkel f'isem l-ewwel diviżjoni fl-eżekuttiv tal-MFA. Mit-tielet diviżjoni ġew eletti Corey Greenland u Chris Grech. Eletti wkoll żewġ membri f'isem il-clubs overall fl-eżekuttiv tal-MFA, Chris Muscat u Claudio Martinelli. Tkellem ukoll il-Viċi President tal-UEFA Michele Uva fejn qal li importanti li l-familja tal-futbol Malti tibqa' maquda wara din l-elezzjoni. Dan fil-waqt li faħħar ix-xogħol ta' Darmanin de Majo. Is-Segretarju Ġenerali Angelo Ketkuti qal li jħoss li l-MFA kompli timxi l qudiem fil-ħsieb u kif isiru l-affarijiet. Ir-rapport finanzjarju wera li l-MFA għamlet dħul ta' 9.4 miljuni u nefqet madwar 8 miljuni fl-aħħar rapport. Inżammet ukoll minuta silenzju b'rispett lejn il-memorja ta' dawk kollha li kienu jiffurmaw parti mill-familja tal-futbol Malti li tilfu ħajjithom tul l-aħħar 12 xahar.